Għara ġejjin l-10 kmandamenti, tajjeb, ta' kif ħanneħħu ix-xaħam speċjalment għal minu obeżi. Number 1. Aqta' it-sokkor jew inkella ħatiħu t-sokkor li huwa aħjar. Number 1. Mela, ħatikol biss meta għandek il-ġuħ, mhux għax bin-nervi, jew għax m'għandix nagħmel, jien għandi ġuħ, kif se nkun naf għandi ġuħ. Jekk is-soltu ma nikolx dal-ħin, ħanieħu tazza ilma, ħanieħu kafe iswed, ħanara jekk telaqx. Mhux qed ngħidu nqas ma tikol aktar aħjar, qed ngħidu jiena mhux is-soltu fit-3 u nofs ikoll il-ġuħ. ħanara jekk hux vera ġuħ jew nervi jew aptit. Number 2. Ħatikol xaħmijiet li huma tajbin. Avokado, żejt taż-żebbuġa, nuts, ġews, lews. ħatamel eżerċizzju li fih qed tuża l-muskoli tiegħek imqar darbtej, nofsija kollox, idealment 3 fil-ġimgħa. Min jista' jew għandu aptit aktar, tant l-aħjar tajb ħafna l-moħħ. Ħatixrob fix-xitwa 2 litri, fis-sajf 3 litri ta' ilma. Tajjeb, nistgħu nżidulu xi naqra lumi jom, xi naqra pereżempju ħjaqa mhux ħjar. Xin il-kelma? Tursi? Mux tursi. Ma bad nis jgħidu li ġus, jien nixrab il-ġus. Le. Ma joċ. Ruġġata le. Ruġġata le. Ruġġata huda. Forsi tfawlu tikka biex Dar dak il-lesson ħalli tfok qoddim ta' ħalli t-teacher tkun tista' tiguda iżjed. Naqqas il-kortizol billi tiżvoga. Mela ħad tiżvoga bl-exercise, meditation, torqod imqar bejn 6 sigħat. Jekk naqqas il-kortizol, naqqas l-istress, awtomatikament ħażhom inqas xaħam. Ħażejt iktar proteini kif semmejna laħam abjad laħam aħmar ħut għal minu vegetarian marka hawnhekk tagħna xi ftit idejat ukoll ta' kif mal-carbs ħan daħlu daqsxejn protein. Legumes, lentils, quinoa. Proset. In-numru 8, iċċaqlaq anka jekk mhux exercise, ma ħadd murtom ftit ħadd mur timxi, dak ħajjin anka l-istress. Għadik it-tot? Ħadjetta dak. Forsi naqra wkoll. Kif? Iva, li minna Mark mużax nirrepetija għax għadu l-ħin. Mela, tista' anka żejt lumi ma' xorb tiegħek daħal f'temija żgur Mark fil-cleansing, il-lumi jgħin anka minn għandu laġġtu pereżempju. Tajjeb, laġġtu huwa. Vera ta' laġġtu. Mhuwiex ħabib tagħna xejn. Lumi, mela. Ara kemm sabiħa l-aħħar waħda. X'kienet? Lumi kienu jgħamil kollu ta' fl-istonku. Neħi l-lumi, neħi l-larinċi, jemma l-lumi, jek nejdu l-ek biex neħi u Lumi vera Kienu jgħidu l-ek biex jgħidu li qed jagħmel ħafna ġid għall. ġid, għax u meta jkun barra mill-istonku għandu ħafna arċtu. Kif jidħol ġo l-istonku chemical reaction li jiġi il-kontra. Huwa interessant. Huwa xi ħaġa ħanejda bl-Ingliż in-number 10 u nagħlqu biha vera tajba kard. Love the body you have whilst working towards the body you want. Mela prezza li għandek illum. Imma għajtina d-diminix lest, jina nistankun aħjar minn li kont il-bira. Morales, Grasso, grazie ħafna. Thank you. Piacere Thank you very much. Sinjuri, bqgħu ma nħammuru nsajru il-riċetti tagħna fil-kċina jiena u Romina.